Għafni kważi dil-biċċa saret il-favorita tiegħi. Dejma biċċa. Tal-Energy Saving Quiz. Ta' Daniel. Anka tiegħi tlaqsem. Ta' bis-serjetà. Tejnuni naqra intom persi tilaq Sander Place. Ara jaħ ngħid Energy Saving taw tgħidu quiz miegħi tlaqna. Energy Saving Quiz! U nilqawkom għal di Energy Saving Quiz! U l-lum, il-mistoqsijiet li ħakun qed nagħmilhom huma dwar is-solar pumps. Siġġa kuna tkellimna fihom. U l-ewwel mistoqsija, il-ħin jitlaq issa. Għandi bżonn backup ta' dawl ta' elettriku biex ikolli solar pump? Mela, Daniel, il-backup għandek bżonnu skont il-bżonnijiet tiegħek. Issa, ġi kemm għall-pompa tal-pulu, jew kemm anke pompa biex tagħmel irrigation jew biex tal ilma minn ġo borehole, jekk inti komdu u għandek ilma biżejjed matul il-ġurnata, jiġifieri minn x'inti klassem sa x'inti tinżel, m'għandek bżonn backup ta' dawl. Issa, però jekk ikollok xi klijent li għandu pool u għandu pereżempju feature fil-pool għandu xi funtana. U jrid li ħaddimha matul il-lejla xi jkollu d-nies għall-barbecue. Jien kellha hemm bidwili mal-lejl ukoll biex isom il-prodott tiegħu kif suppost. Dak il-każ ħejt irid ikun hemm addition ta' backup ta' dawl. Però jekk m'hemmx from sunrise to sunset u jkun biżejjed għalih m'għandek bżonn backup le. Kemm irid ikollok spazju għall-solar pump? Mela, bħala solar pumps, Daniel, ovvjament kull tip ta' pompa għandha s-sajz tagħha. Però met biex tqabbilha ma' prodott normali, pereżempju jekk nagħmlu s-solar pool pump, di hija kbira daqs pool pump normal, jekk inti d-dar għandek waħda ta' ċertu size, is-solar pool pump biħed wieħed tkun l-istess size, u anke bħala installation, l-istess affarijiet irrikjedi bħala piper, ġifieri m'għandek bżonn spazju iktar għax għandu bżonn xi pipiet extra jew hekk, ġifieri l-istess size li għandek bħalissa għandek bżonn solar pool pump. Anke fil-boreholes, anke fil-irrigation, l-istess kunċett. Jista' ikolli pannelli għad-dar u pannelli separati biex ħadmu l-pompa? Mela, Daniel, inti eħel kunċett ta' solar pool pump ekku, jew anke tal-irrigation jew tal-boreholes, irid ikollok il-pannelli ekstra għalija. Issa, ovvjament m'għandek bżonn ammont kbir ta' pannelli, ġifieri pool pump erba' pannelli tkun biżejjed, pereżempju, għal pool normali sew ma jkunx pool kbir ħafna. Imma eħel irid ikollok set pannelli jekk għandek il-pannelli tagħmel ħalihom għad-dar dawk. Imbagħad set pannelli ieħor għal pool jew għall irrigation għalihom. Bejn wieħed u ieħor, kemm tiffrankali flus mill-pool tiegħi jekk tkun taħdem mix-xemx? Mela, Daniel, il-konsum tal-pompa għandek pompa normali tqabbel dam għad-dawl. Il-konsum ivarja skont il-konsum tad-dar tiegħek. Għax hawn dejjar il-units jixhom bi 16 cents jew bi 24 cents. Mbagħad għawvile li jkollhom konsum għoli. U f'dak il-każ ikollok rata ogħla għall-units għax inti iktar ma taħli iktar ħatolilek ir-rata. Issa, ġifieri inti għaw minn il-units ħajvarjaw minn 24 cents each up to over 60 cents. Issa, on average, pompa tal-pool bis-solar ħati frankalek dawl żgur bej 2 u 4 euros. Għax inti għandek average consumption ta' 4 units sa 10 units żgur edej pompa normali tal-pool. Issa, però ħaġa ħra vantaġġ tagħha l-pool pump huwa illi pool pump tad-dawl tkun qed up timer ħabba l-konsum ogħli tagħha. Issa, fil-waqt li solar pool pump ħatkun qiegħda għaddejja l-ħin kollu, biex inti tlaqx xemx biex tinżel ix-xemx. Iġifieri inti apparti li frankar fid-dawl, ħadd tifranka wkoll f'ċertu prodotti bħal klorin eċċeta x'li ma jkollok idur u m'għandekx il-maqijiet fil-pool. U bek nistgħu ngħidu li ġejna minn hija. Prosit Jaron u aħna nkunu magħkom il-ġimgħa d-dieħla b'The Energy Saving Quiz!